Festa ta' kuluri dan meta fi Pjazza San George nata bidu għat-tieni edizzjoni tal-Green Festival li qed jittella mill-Fondazzjoni Valletta 18 bil-kollaborazzjoni ta' entitajiet oħra. L-ewwel li se tolqot lajn ta' kull min se jżur Pjazza San George fi tmiem din il-ġimgħa hija l-infjorata li qed tirrappreżenta spiral. Spiral li mnebbaħ minn disin komuni fit-tempji megalitiċi ta' pajjiżna, mod li jaqqat l-aspett kulturali fuq livell nazzjonali ma' aspett kulturali li toffri l-Belt Valletta. Għall-ispiral intużaw ma' 80,000 xitla li kif spjega ċ-chairman tal-ELC Peter Kalamatta jagħmlu l-infjorata differenti mill-kumplament ta' dawk l-imdorrijin naraw fid-dinja. Din l-infjorata differenti minn infjorati oħrajn li forsi n-nies ikunu ħadu l-esperjenza tagħhom barra minn Malta, hija magħmula minn pjanti bil-fjuri u mhux sempliċement minn petali tal-fjuri. Ġifieri dawn il-pjanti wieħed irid jipprogramma biex tipproduċihom biex inti taf tista' tużhom f'data partikolari. M'hemmx ċans li tieħu ċans u tagħmel żball għax inkella sa titlef kollox. Għal min qed jaħseb li dawn ix-xtieli se jintremew mhuwiex il-każ. Suġġetti oħra li huwa importanti illi fil-waqt illi infjorati oħrajn wara jiġu distrutti u jintrema kollox, f'dan il-każ dawn il-pjanti kollha se jmorru ġewwa l-ġonna tagħna sewwa nerġgħu nħawluhom hemmhekk u mbagħad jagħmlu xhur ituna l-fjuri tagħhom. Il-Green Festival fetaħ bil-parteċipazzjoni ta' tfal li jattendu l-kulleġġ ta' San George Preka li jaqdu l-aħħar parti tal-ispiral. Hawn kienu akkumpanjati miċ-chairman tal-Fondazzjoni Valletta 18 Jason Mikallef, il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat u s-Sindku tal-Belt Valletta Alexej Dingley. Jason Mikallef fisser kif fit-tmiem din il-ġimgħa il-Green Festival se joffri workshops brabta mal-ambjent, element li juri li dan il-festival huwa wieħed li se jkompli jikber tul is-snin. Il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat iddeskriva l-festival bħala wieħed li se jbiddel il-Belt Valletta minn belt tal-arkitettura għal belt ekoloġika. Huwa ssuġġerixxa fuq il-bjut tal-binjiet storiċi jibda jitħaddem il-kunċett ta' iktar tħaddir.